Buonasera lil kulħadd, nispera illi tinsabu tajbin u li kellkom weekend mill-aqwa. Illum ovvjament il-kampjonati tal-futbol huma wefqin, il-Formula 1 hija wieqfa, kien hemm ċekċieka muturi, hemm xi ħaġa żgħira dar għaddejjin. Iżda llum ħassejt illi kelli nidħol nagħmel intervent fuq il-Facebook Live tagħna tal-Kamra Sportiva biex ukoll nitkellem fuq xi affarijiet illi saru fit-tmiem il-ġimgħa u wkoll li kienu pożittivi sportivament parlando wkoll min-naħa tiegħi. Iżda wkoll semmiss xi argumenti oħra li kellna fit-tmiem il-ġimgħa li għadda u x'għandna wkoll nistennew il-qudiem it-temi li se jkollna llum li ħanitkellem fuqhom matul din is-sessjoni se jkunu kif qed taraw ukoll fuq il-Facebook link l-aħħar 24 siegħa tiegħi il-kwistjoni Steven Zhang ta' fejn jidħol l-Inter għalhekk l-ewwel parti fil-fatt għalhekk għamilt enfasi li l-partitarji tal-Inter għandhom iktar isegwu dal-programma, jista' ovvjament isegwu min irid u jikkummenta minn irid ukoll. U mbagħad se nitkellmu ftit fuq il-UEFA Nations League, il-Grand Prix ta' Singapore u nagħlqu b'xi ftit ħanse ekonomika viżi tal-parroċċa li jirrelataw appuntu il-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva. U illum nixtieq li nibda billi nitkellem fuq l-aħħar 24 siegħa li kelli ħatkun qrata taħlita ma żjed se tkun fuq nota personali li xtaqt ukoll naqsam xi ħaġa magħkom ukoll nwassal messaġġ illi huwa dovut. Dal-aħħar 24 siegħa kif kulħadd kien jaf kien hawn il-kaptan, il-bandiera u l-aġenda ta' Inter Giuseppe Bergomi illi kien mistieden ta' l-Inter Club Malta Pupi Zanetti u nixtieq nibda dal-intervent billi pubblikament ngħid grazzi lil dan il-klabb illi l-għonet ġab il-Bergomi għaw Malta imma wkoll kif anke se nurikom żittat matul din ix-xandira għamel diversi attivitajiet matul dan il-tmiem il-ġimgħa iżda wkoll u għaw nitkellem fuq nota personali anki lili li jiena mhux sigriet ta' Fatima nimmielita f'Interclub differenti mill-Interclub li appuntu ġab il-Bergomi ġejt moti iċ-ċans għal darba 2-3 illi nħu ritratti u firem ta' bniedem illi jiena lija fimni huwa l-idolu tiegħi. Min jafni speċjalment dawk is-supporters tal-Inter jafu kemm meta lili semmi lil Beppe Bergomi qed issemmi xi ħaġa li ifhem hemm fuq u ukoll hija xi ħaġa speċi huwa l-idolu tiegħi mhux se noqgħod niddejjaq ngħid. Jiġifieri u apprezzajt il-fatt ukoll illi ġejt moti l-opportunità anki jien illi nieħu ritratti miegħu. Kolli pratikament mill-bieraħ fil-għaxija, mill-bieraħ fil-għodu anzi, minn mindu ġi l-aeroport jiena appuntu ġejt moti ukoll iċ-ċans illi niltaqa' ma' Bergomi u ukoll kif qed ngħidu nħu dawn ir-ritratti li wkoll nista' nibda nurikom xi ħaġa. U wkoll apprezzajt id-disponibilità totali illi il-kapitano kif jiena nsejjaħlu
u kif anke indirizzajtu kemm il-darba li għajjatlu hekk kellu mhux niebis imma mal parti tiegħi. Dan huwa fil-fatt l-ewwel ritratt li nixtieq nurikom huwa ritratt illi ħadd ftit momenti wara illi Bergomi ġie Malta prattikament kont wieħed minn tal-ewwel, apparti ovvjament l-organizzaturi illi ilqajtu wkoll u dan huwa l-ewwel ritratt li ħadd mal-Kapitano ġewwa l-ajruport. Kif taqbad tgħid, meta bniedem jirnexxielu jwettaq ħansejħu l-ambizzjoni sportiva ejja. Għandu wkoll ħoss taf inti dak is-sens ta' sodisfazzjoni li fl-aħħar nexxielek taqta' ma nsejħula xewwa għax wara kollox dikka kienet u volli naħseb issa nista' ngħid illi anke fuq nota personali l-idoli tiegħi tal-futbol u tal-Formula wieħed iltqajt kollha magħhom prattikament f'diversi ċirkostanzi. Bergomi u Javier Zanetti fejn jidħol futbol, Damon Hill Formula wieħed u għalkemm il-senna sfortunatament ma nħabtux għax kien mejjed fil-fema tiegħi ir-ritratt ma' Alain Prost naħseb huwa l-eqreb li stajt niġi għal Ayrton. Biss nkomplu fuq 24 sija li kellna. Mbagħad is-filgħaxija kien hemm attività ġewwa Radisson organizzata mill-klabb appuntu mmexxi mis-Sur Pawlu Fenek li wkoll personalment nixtieq li nirringrazzjah ta' l-opportunità li tani wkoll għal-kemm il-darba anke li nattenti għal din l-ikla illi organizzaw fejn ukoll nista' ngħid li kienet serata tajba ħafna u fejn anki hemm irnexxielu wkoll nieħu ritratt mal-Kapitano li issa qed nurikom u apparti ir-ritratt ukoll irnexxielu wkoll inġib ir-ritratt li ħadd filgħodu wkoll dan huwa ritratt li ħadd filgħodu miegħi l-ajruport li ffirmali tal-Kapitano fl-azzjoni u mbagħad ukoll filgħaxija stess ir-ritratt li ħadd ma' Bergomi filgħodu mort niżviluppah niġri sakemm wasalt għand il-fotografi sħajltni Max Verstappen jew Lando Norris ħab. U wkoll irnexxiel nġibu ffirmat. Għal daqstant ukoll kif qegħdin taraw hemmhekk ir-ritratti li qiegħed nurikom. Kienet serata tajba l-bieraħ u fejn imbagħad nista' ngħid illi hemmhekk uffiċjalment ilħaqna dak li xtaqna nilħu għal qasam tkellem għalija. Dalgħodu mbagħad ukoll Bergomi kellu training session fil-Sirens Stadium San Pawl il-Baħar u anke hemmhekk irnexxieli wkoll nieħu ritratt finali mal-Kapitano din id-darba bil-flok tal-Inter Lewej dawn huma żewġ flokkijiet illi s-soltu taraw waqt il-lob dak kien il-home u dan huwa Lewej. U nimmaġina li kif ran il-bieraħ dalgħodu jgħid dan xi wieħed iffissa tal-alla fuqi. Skużawni l-lingwaġġ imma qed il-life ħarġet. Anyway, biss kif qed taraw tliet ritratti li żgur se jibqgħu memorabbli u li żgur ukoll irnexxieli sa fl-aħħar niltaqa' ma' bniedem li huwa eżempju ta' lealtà u ta' korrettezza li jiena sa minn kont tfal dejjem ħares lejh b'ċerta reverenza ħanejdu hekk anke illum il-fatt li jiena tarawni darbtejn tlieta fil-ġimgħa nikkummenta ngħaddi l-opinjonijiet sportivi wkoll nagħmel xogħol ta' ġurnaliżmu wkoll Bergomi huwa wieħed minn role models. Għaldaqstant mill-ġdid grazzi lill-Inter Club Pupi Zanetti Malta, grazzi wkoll lis-Sur Pawlu Fenek li huwa l-President ta' dan il-klabb u proset ukoll il-kumitat tagħhom tal-organizzazzjoni illi għamlu. Mill-ġdid anke minkejja l-fatt li jiena m'iniex membru f'dan il-klabb imma membru fil-klabb fl-Inter Club Malta
ġejt moti iċ-ċans kif qed taraw għal darba 2 u 3. Ġifieri mill-ġdid grazzi. Wieħed jittama li issa wkoll il-qudiem sew dan il-klabb ukoll ikollna wkoll l-opportunità li anki bħalma nagħmlu ma' klabbs oħra naħdmu magħhom bħalma ħdimna ma' diversi klabs fosthom il-Napoli Club Malta meta f'Mejju li għadda Karanan Tewrenika ġew f'Malta u nixxilna nintervistawhom u anki permezz ta' diversi stediniet illi nagħmlu fil-programmi tagħna ta' ħamis mod partikolari botta u risposta fejn naħseb li jkun xira wkoll bħalma nistiednu il-klabs kollha jalla wkoll tiġi l-opportunità illi anki huma jiġu għandna wkoll biex ukoll il-platform tagħhom biex jitkellmu fuq it-temi li diskutu f'dan il-programm u ovvjament isemgħu leħenhom fejtlu dal-aħbarijiet bissa lissa. Grazzi Interclub u Pizzanetti Malta ta' din l-opportunità li tawni. U jekk tippermettulu wkoll ngħid grazzi lid-diriġenti tal-Interclub Malta li meta spjegajtilhom l-affarijiet mill-ewwel femuni li speċittilhom isma' l-aħwa Bergamo stage kuljum jien għandi din l-opportunità u ma nixtieqx nitlifha. U napprezza li speċi huma stess qalu li le carry on speċi anki jekk kif qed jgħid il-ħabib tiegħi Brady Buġej hawnhekk qed nara l-kumment grazzi lil tal-pupili ta' dan iċ-ċans għax jistħoqlok, però ġo din il-gżira ikun aħjar kieku jkollna klabb wieħed għax għandna fanbase numeruża. U fimni, jiena naqbel ma' ħsieb tiegħek Brady. Mhux qed ngħid għall-Inter biss, imma qed ngħid hawn diversi supporters clubs ta' Malta li fi gżira żejjed bħal Malta li jkollok iktar minn klabb wieħed. Imma ovvjament mhux se nidħol fiha din diskussjoni. Il-kummenti tiegħi b'mod personali tafuhom, ma naħsibx hawn fejn nirrepeti. U biss din kienet xi ħaġa li xtaqt li ngħid għaliex kif jgħid il-Malti wkoll trid tagħti lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari. U l-daw in-nies irridu ntuhom l-ħaqhom. U ma tawni l-opportunità u jien inħoss li hand in heart nirringrazzjahom ukoll mill-ġdid. Ovvjament inħeġġeġkom biex min irid jitkellem jgħaddi tiegħu fuq dal qed nitkellmu l-linji tal-kummenti miftuħa, ejja ħa nitkellmu wkoll mhux biss fuq dal-24 siegħa li għaddew huma 24 siegħa storiċi, 24 siegħa memorabbli imma wkoll fuq diversi temi illi sejri nitkellmu fuqhom waqt il-programm tal-lejla li rigwardaw fuq kollox l-Inter imma mhux. Ukoll ftit ilma illum kif qed taraw it-tema u anki l-ambjent huwa wieħed naqriżet rilassat minn dak illi jissoltu tarawni fih. Ovvjament il-fatt li qegħdin f'nofs waqfa internazzjonali tgħallem ukoll. Neġu issa għat-tieni item illi għandna fuq l-aġenda u huwa naħseb item illi rajna ftit żviluppi f'dawn l-aħħar 24 siegħa ħanibqgħu fuq it-tema Inter u li dan jinvolvi lil dan is-sinjur li qegħdin taraw il-grafika tiegħu bħalissa is-Sur Steven Zang illi issa prattikament il-kurva l-Ultrastan Inter ħadu pożizzjoni dwaru u prattikament għalulu Zang aqbes. U dik hija xi ħaġa illi ili intaqta fuqha. Jiena napprezza l-fatt illi taħt Suning u taħt Zang erġajna ġejna kompetittivi, erġajna tħanna Champions League, erġajna bdejna nirbħu l-League, Coppa Italia, Supercoppa, imma u istatnejna wkoll bl-iktar skjattezza bħalma dejjem nitkellem forsi naqra biżjed kalma mhux dak il-ġen tal-post match. Zang, jekk ma tistax tinvesti aqbes u mhux tirrifjuta l-offerti, nemmen li l-kurva ċaqalqiet jafu xi ħaġa li aħna ma nafux. Ħankunu ċari.
U jiena ma nixtieqx illi nara l-Inter issir bir-rispett kollu lejn il-klabs issir is-Sassuolo, l-Udinese, l-Atalanta, il-Cagliari tas-sitwazzjoni bir-rispett kollu lejn dawn il-klabs. Għax aħna, ovvjament l-Inter huwa tim li jrid ikun kompetittiv u li jrid jiġġieled għall-onuri kull sena, mhux kif ikollna plejer tajjeb inbijawh. Mhux dan huwa l-każ. Jidher illi hemm iżjed ċans li jkollna investituri Amerikani mhux Arab bħalma ovvjament nixtieq jiena. U x'inhu il-fattur u l-każ huwa wieħed. Zank irid jaqbes il-barra l-erk ma tistax tinvesti bih il-klabb għal-ġid tiegħek u għal-ġid tal-Inter. Jekk vera tixtieq ġid tal-Inter Zank bih. Fil-fatt ukoll nara l-kumment ta' Klomar li qed jgħid jista' jkun il-kurva ta' l-affarijiet li aħna ma nafux bihom diri. Klomar ukoll inselliblu minn hawnhekk supporter tal-Inter u jgħid minn dak iċ-ċirku nkun qed naraw il-lob fl-imkien u iżjed, jiġifieri. Niġu issa wara dik il-diskursata għat-tielet argument li nixtieq nitkellem fuq li huwa il-UEFA Nations League. Mill-ġimgħa li għadda ra diversi delużjonijiet fosthom Malta li tlifna 2-1 mal-Estonja, il-logħba deċiżiva li permezz tagħha jekk kien hemm ċans illi Malta titla' lega dan iċ-ċans intilef għax ovvjament Malta kellha tirbaħ bit-2 u spiċċat tilfet b'1. Jien kont qed nara l-logħba u sfortunatament qed ninnota illi saru l-istess żbalji mit-tim nazzjonali Malti. Konċentrazzjoni, nuqqas esperjenza possibbli. Id-delużjoni imma qiegħda hemm. Il-fatt li fejn jidħlu klabs il-Maltin qegħdin bil-mod navvanzaw iżda fit-timijiet nazzjonali fejn konna bqajna l-aħħar UEFA Nations League tlifna d-decider mal-Faroe Islands, illum tlifna d-decider mal-Estonja. X'inhu jiġri? Domanduħ forsi wieħed għandu jistaqsi hija jekk Davis Manġa għandu xi kompli bħala coach nazzjonali. Imma kien risposta tkun le, id-domanda hija ninseġġib minn ħafna domandi illi iridu jiġu mistoqsija biss ma nafx. Ifhem. Jista' jkun nuqqas ta' esperjenza ta' wkoll. Imma anki pereżempju qed tiġini frasi l-fatt li ċertu players li marru tajjeb fil-qualifiers tal-Ewropa fosthom tiġini frasi Jurgen de Gabriele ma bedix kien ukoll deċiżiv f'dawn il-lobiet. ċertu players ma bdewx. Dal-player il-ġdid li ppruvaw ma jidhirx li kellu xi wirja tajba wkoll. Qed nara ftit kummenti minn Edin Vella semmejt li l-Inter huwa tim li ma jistax ikun li kif ikollu plejer tajb ibijaw naqblu. L-Inter flimkien mal-Milan u l-Juventus huwa wieħed mill-ikbar tliet timijiet fl-Italja, imma r-realtà hija li plejers kbar fil-lig Taljan jiġu jmorru għax il-lig tagħna qegħdin huwa parti ta' Juventus huwa stepping stone. Rigward sintendi biex ngħid il-problemi ta' Zank mhumiex hemm imma naħseb li rridu nammettu li madu żmien li id-disajnijiet fejn plejers kbar jagħmlu 8 staġuni mal-klabs tagħna. Jista' jkun għandek raġun ukoll qegħdin imma ifhimni. Ma tistax, jien ovvjament qed titkellem fuq l-Inter, forsi titkellem fuq il-Juventus, jekk għandna xi supporter tal-Milan ħajtkellem fuq il-Milan. Jiġifieri jiena fuq nota tiegħi ma nistax naċċetta l-fatt illi l-Inter anki biex nixtru plejer, biex nixtru free transfer, irridu naqilgħu il-fruit. Din mhijiex il-mentalità ta' klabb kbir, hija mentalità ta' klabb żgħir. U jiddispeċini li jkolli ngħidlek għaliex l-Inter jixraq il-naħjar. Ovvjament, qed nitkellem fuq l-Inter jiena,
naqbel isu l-futbol Taljan sar vetrina għal kampjonat il-kbar għax flus m'hemmx minħabba diversi problemi burokratiċi u sindki li ma jirdux jagħtu l-artijiet u sabuħu dalam. Imma allura imbagħad tgħiduli trawwem iż-żgħar, ma tistax trawwem iż-żgħar meta tqis illi mhux se nsemmi xejn kif plejer jagħmel żball f'San Siro mill-ewwel se jsafrulu. Ma ninsaqat is-sena l-oħra meta tlajt nara Inter Sassuolo u kienet logħba orribli iva ma huwa rajja bdejt nisma' Inzaghi indeċente, Inzaghi vattene. Meta konna għandna fl-aqwa tagħna. Jiġifieri hija xi ħaġa illi però jien nibqa' nsostni qegħdin milli Zhang irid itir jekk jista' jkun illejla. Nerġgħu neqilbu fuq il-kapitlu UEFA Nations League u sorpriż oħra kera hija li kelli nara id-darba t-tim nazzjonali li apparti Malta insegwu nżomm miegħu l-Ingilterra jiġi relegat għal Lega B. Ma ħadx pjaċir biha, tistgħu timmaġinaw. Biss jiena għandi domanda, jista' jkun li Gareth Southgate ma kienx qed jagħti daqshekk importanza il-UEFA Nations League din id-darba biex forsi qed jimmira t-tazza tad-dinja. Il-logħba ma tant segwejta nhar il-ġimgħa tal-Italja u l-Ingilterra, biss parentesi żgħira jidher li Di Marco Acerbi il-plejers tal-Inter kellhom logħba tajba. Close parenthesis. U lura fuq il-kapitlu Ingilterra. Jidher li ma labux tajjeb biex fil-fatt il-gazzetti Ingliżi tgħid kemm sawtu l-Southgate fuq għal-affari irridu naraw se jiġri fit-tazza tad-dinja ma issa qabel ma nieħdu xi konklużjonijiet li żguru li l-Ingilterra nistenna mhux biss bħala partitarju tal-Ingliżi imma bħala anke ġurnalist u opinjonista illi tasal sal-kwarti tal-finali b'mod komdu anke minħabba l-fatt illi fil-gruppi bil-rispett kollu lejn kulħadd nemmen illi l-Iran, l-Amerika u Wales l-Ingilterra għandha tirbħilhom għandha tħoll l-inqas 7 punti voldiri għalkemm nagħti naqra twissija ma ninsewx il-famuża Ingilterra-Alġerja tal-2010 fejn għandi ma ninsaqat ħriġt mill-post fejn kont qed nara l-logħba abjad karti. Tant konna qegħdin fil-periklu illi naqilgħu il-gol dak it-tip li kont ejja ħajsaffar ħallel nqas iħdu dan id-drom. U mbagħad jekk l-Ingilterra kif nistenni tirbaħ il-grupp u nassumu li l-Olanda tirbaħ gruppa nemmen li hemm biżżejjed biex l-Ingliżi jgħaddu minn fuq is-Senegal jew l-Ekwador bir-rispett kollu, Imma insomma li żguru illi l-Ingilterra ġew relegati u issa Ungerija u Italja għada ser jkunu qegħdin jilagħbu biex jirbħu il-grupp tagħhom. Il-grupp appuntu kwestjoni. Jiġifieri se jiġri ma nafx l-Ungerija kapaċi tirbħu bid-draw. Ġo Budapest dejjem titħartaj mill kulħadd Voldiri Mancini jaqbillu jkun moħħu hemm il għaliex biex jgħaddi għal Final Four irrid rebħa. U kif kulħadd jaf l-Ungerija mhux ta' min jarmihom kif qed ngħidu ġewwa darhom. L-Ingliżi nissom mal-Ġermanja ma jologħu influenti Voldiri ma jtesvel laqas biss nitkellmu fuqha. L-argument li imiss qabel ma wkoll nerġa' nieqaf biex nieħu bell ilma oħra jekk hawn min ukoll jixtieq jikkummenta fuq qegħdin nitkellmu fil-free. Dan huwa wkoll intervent ħanejdulu hekk li interventi bħal dawn isiru darba imma nafu wkoll ikunu segwiti u ta' dan nirringrazzjakom ukoll. Meta mbagħad titkellem Grizmek jibdew jinxfu ukoll. Skolawni. Biss kif ngħidu llum huwa programm naqra differenti xo programm naqra aktar fuq tona rilassanti.
Issa nixtieq li niddedikaw ftit minuti, momenti qabel xejn qed nara l-Clomar Brinkat qed jgħidix taħseb fuq Southgate. Clomar il-Southgate inti ċans tazza tad-dinja u mbagħad naraw minn hemm fil-ferma tiegħi. Għaliex jien m'iniex qed neskludi tal-etern ottimist li jien li Southgate ma kienx qed jagħti każ biżżejjed din il-kompetizzjoni. Naraw se jiġri fit-tazza tad-dinja u nimxu minn hemm. Niġu issa l-argument li jmiss li huwa il-Grand Prix ta' Singapore li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa li ġej. Hija tellieqa li taf tagħti l-ewwel match ball lil Red Bull, Verstappen ser ikun qed jilgħab l-ewwel possibilità illi isir champion tad-dinja. Infatti, jekk hemm il-darba Verstappen jirba' iġib 22 punt iżjed minn Leclerc, il-Max u il-Red Bull jirbħu il-kampjonat. Storikament din it-tellieqa dejjem naraw safety cars, inċidenti u x'naf jiena. Volli l-garanzija ta' spettaklu qegħdin hemm. Fuq il-McLaren m'għandix ħanedda ħafna kummenti. Qegħdin insuq b'sewwieq wieħed is-sorma jvolli li jista' jiġbor Lando tant aħjar. Ħanejdulek kemm se tkun interessanti kif ser tispiċċa l-ġlieda tkompli l-battalja t-tieni posti hemm bejn il-Ferrari u l-Mercedes fejn jidħol il-kampjonat. U biex anki wkoll nintriċċa ma' avviż li jmiss li huwa wkoll l-aħħar aħbarijiet fuq il-paġna tagħna hemm il-ħsieb illi nhar il-ħadd li ġej il-post race nagħmluha flimkien ma' grupp ta' partitarji ta' Red Bull li se jkunu qegħdin jaraw din il-tellieqa appuntu hemmhekk. Jiġifieri qed naħdmu fuq għall-biċċa tax-xogħol se nidħlu iżjed dettalji l-ġimgħa d-dieħla biss qed nieħdu pjaċir ukoll illi se jkollna l-opportunità li nassistu ma' dawn in-nies li fuq jista' jkun qed jiċċelebraw ir-rebħa tal-kampjonat u forsi wkoll anke nieħdu xi interventi matul dan l-attività illi se jkollna. Niġu issa għall aħħar item illi għandna fuq din id-diskursa taqsira li kellna llum. Ftit avviżi relatati il-paġna tagħna tal-Kamra Sportiva. Grazzi li qed issegwuna llum, grazzi li qed issegwu wkoll il-programmi tagħna, l-aħħar programm ta' botta u risposta kellu numri tajbin ħafna. Forsi anke il-fatt li kan diskutu tema li ma tantx tiġi diskussa għenet ukoll biex ikollna daw il-numri qed nirreferi għall-MHA League. Grazzi wkoll lilkom li issa qed nissegwu wkoll b'mod regolari il-programm Migżom, programm li ser jibda jakkumpanjakom mhux minn għada ma meta jerġa' jirritorna l-kampjonat. Fiċ-ċert, kull nhar ta' 2 fit-8, kull nhar ta' 2 fit-8 ser ikun hemm Mark Schembri u Clayton Zammit li ser ikunu qed intukom il-kummenti tagħhom fuq il-logħbiet tal-Juventus u tal-Milan u okkażjonalment meta ma nlaħħaqx noħroġ il-video tiegħi tal-logħba tal-Inter live joħroġ ukoll hemmhekk il-video tiegħi tal-post race għalkemm fejn tidħol il-logħba tal-Inter għall-inqas jien se nipprova li noħroġ dejjem live. Biss Mark u Clayton mistennija li jibqgħu jagħmlu l-interventi tagħhom kull nhar ta' 2. Ovvjament imbagħad fejn tidħol il-UEFA Champions League nippruvaw noħorġu live anke minħabba l-fatt ukoll illi il-ħamis ma jkollniex ċans minħabba li il-ħamis ikollna il-programma di punta tagħna illi huwa botta u risposta, il-programm ta' diskussjoni illi fih niddiskutu diversi temi u jkollna mistednin minn diversi clubs u okkażjonalment anke ġurnalisti u personalitajiet oħrajn. Qed naraw ukoll kummentat invella l-abjad u iswed ixerqulek ħafna nirreferi għall-logo taħdej kedif ma tridx tinsa. Inti forse tgħaddil botta fuq referenza Juventina ftakar li it-tim li l-iktar insegwi hawn Malta ukoll jilbes l-abjad u l-iswed evollieri biex inkunu ċari
biex inkunu ċarina wara kollox kif tafu f'din il-paġna għandi r-rol tal-editur, ir-rol tal-ġurnalist u kol għandi r-rol ta' partitarju illi wkoll dejjem nitkellem mod oġġettiv għaw Malta tafu ħafna minnkom li jiena partitarju ta' Hibernian sal daqstant edib. Inti forsi qed tgħid għat-tendenza Juventina jiena nirrispondi ukoll isma' il-ħibs ukoll jilagħbu bl-abjad u l-iswed. Jiġifieri hekk ġejna pari passu. Għandna lura sa diskussjoni, għandna ħsieb illi mix zone nixtiequ nkabru ftit. Ħatajduli x'għandek fuqhom Antonello. Jiena nixtieq illi il-programm Mix Zone jekk mhux minn issa minn Jannar inżidu il-partitari illi jgħidu tagħhom u forsi minn programm ta' nofsija nibdew nagħmlu programm ta' sija. Dan għaliex jiena nixtieq illi ikollna wkoll il-ħna li jirrappreżentaw il-Manchester United u l-Liverpool. Hija xi ħaġa li kienet ilha fil-ħsieb imma xtaqt li forsi għalissa anke minħabba raġunijiet personali inżommu il-Milan u l-Juventus. Kien hemm partitarju ta' Roma li avviċinani ma nsejtux qiegħed f'ħsiebi. Idealment jekk se ndaħħal ir-Roma irrid indaħħal ukoll il-Napoli, biss l-ewwel priorità anke kif qed jgħid Brady wkoll hija Manchester United u Liverpool. Nixtieq illi dawn iż-żewġ timijiet jidħlu wkoll fil-menù tagħna tal-erb tat-nhar ta' tnejn jaf ikun hemm okkażjonijiet fejn ngħid il-YouTubers in kwestjoni jisma' jiena qiegħed available jekk trid nista' noħorġok live ukoll vollieri biex nkunu ċerti imma ħsieb huwa li jidħol il-programm Mix Zone nhar ta' tnejn li idealment ikollna minn sal għajdu tlieta. Ħanajdu tlieta għal-menu. Fih. Imma ovvjament irridu naraw il-ħin, id-disponibilità tiegħek dwar kollox jien irid immexxi fuq l-OBS ukoll commitments oħra li għandi illi ma nistax naħrab minnhom għal raġunijiet ta' xogħol jew raġunijiet oħrajn. Ġifieri biss iva wara ħsieb Mix Zone il-ħsieb huwa illi nikbru naqra oħra idealment minn Jannar vollieri għalkemm jekk naraw li għandna tieqa li nistgħu niftħu issa niftħuha wkoll biss il-priorità fuq Mix Zone hija Manchester United u Liverpool. Biss jekk ikollna opportunità ndaħlu Roma u Napoli jekk mhux kull nhar ta' tnejn imma b'mod okkażjonali ħanippruvaw nagħmlu dan ukoll. Ovvjament l-appoġġ tagħkom is-segwaċi tagħna kif ukoll tal-sponsors huwa essenzjali. Botta risposta għal Ottubru ser ikollna appuntu nhar il-ħamis nkunu qed nitkellmu fuq iż-żewġ logħbiet importanti li għandna fl-Ingilterra li huma Manchester United, Manchester City u Arsenal Tottenham. Il-ġimgħa ta' wara mbagħad ser ikollna l-preview tal-logħba Milan Juventus fejn se ngħidilkom minn issa illi fuq il-panel dakinhar mhux ħajkollna lil ħadd ħlief ser ikollna lil ħadd ħlief iż-żewġ YouTubers residenti tagħna, Mark u Ċomba li se nkun ukoll ġab kellimthom u jidhru li se jkunu available biex jattendu għal dan il-programm u mbagħad se ukoll okkażjoni biex il-post-match reviews tagħhom li suppost isiru f'nofs il-ġimgħa se jsiru dikinhar ukoll. Programm oħra għandna ppjana tal-Ottubru huwa lejlet il-logħba Liverpool-Manchester City. Għantintikum għal-palinsest Ottubru bej wieħed uħra kif ħajkun u mbagħad ser nagħmlu ġux programmi fuq il-futbol Malti fejn nisperaw li darba jkollna panel biex nagħmlu programm fuq il-kampjonat BOV Premier u mbagħad ħanippruvaw naħdmu biex ikollna one-to-one bħalma kellna f'xi żewġ programmi s-sena li għaddiet intervisti ma' personalitajiet ex-players tal-futbol lokali li wkoll jgħinuna morru naqra lura fi żmien u nitkellmu fuq it-tifkiriet u il-memorji
illi għandhom ta' żminijiet illi fihom kienu wkoll protagonisti tal-futbol Malti. Kif qegħdin taraw fejn nistgħu il-futbol Malti qed indaħluh, imma bħalma għedna kemm il-darba mhux dejjem qed ikollna ir-rispons li t-tim tal-Kamra Sportiva jixtieq. Hemm ċertu areas fejn maħniex biżżejjed sodisfatti bihom. Forsi maħniex netwerk kbir bħal muħadd ieħor, imma llum il-ġurnata s-social media qabdet sew u jaf ukoll ikollna iżjed feedback hemmhekk milli f'media oħrajn. Għal daqstant l-appell tiegħi huwa li f'ċertu areas tal-futbol lokali nixtieq li anki aħna l-Kamra Sportiva ikollna iżjed kooperazzjoni bil-klabs, mod partikolari meta niġu biex nistednuhom għal dawn il-programmi. Kumment uħor fuq li nixtieq ngħadda qabel ma nagħlaq dal-għodu kellna t-telqa tal-muturi, mhux li qed insegwu ħafna biex nkun onest, biss apparentement Bagnajja tilef il-qalet u l-ġbejna għaliex Quartararo l-lum Bagnajja waqa u Quartararo reġaħ għal-punti għalkemm jidher li d-Ducati bħalissa għandhom mutur superjuri għal Yamaha. Quartararo prattikament irrid poġġi iżomm moħħu hemm jkun iżjed konsistenti. U l-bqija l-ġimgħa d-dieħla se jkun hemm ukoll il-World Grand Prix tad-darts fejn qiegħed u tournament interessanti dan nippruvaw anki bħala Kamra Sportiva nikkaverjaw bħalma nikkaverjaw ukoll l-snooker naf li se jibdew ukoll tournament dalwaqt. U fir-rigward tal-snooker nixtieq illi wkoll nuri l-apprezzament u s-sodisfazzjon tagħna illi fil-post ta' awguri li għamilna l-leġenda tal-snooker Tony Drago, Drago stess ukoll kellu l-pjaċir u l-onur illi jillajkjalna il-post u anki jillajkja il-post ta' nies kollha illi awguraw l-vondiri u ta' pjaċir għalina li leġenda sportiva bħal Tony Drago ukoll rat il-post u ukoll eknoloġjatna huwa wkoll riżultat tajjeb ħafna. Il-ġimgħa d-dieħla wkoll jirritornaw l-artikli ta' previżjoni għall-kampjonati flimkien mal-korrespondenti tagħna Wayne McCallef, James Seidel ukoll nixtieq nirringrazzja talli jikkollaboraw ukoll ma' din il-paġna jieħdu paċenzja meta nibda bum intambar biex jagħtuna x-xogħol. U wkoll grazzi tmur ukoll il-Velocity Sports Racing illi jipprovdulna l-gamers għal tagħhom għal hot laps u laqgħet insemmu Velocity Sports Racing għada fid-8 kwart jien ser ikun qed nikkummenta l-Grand Prix ta' Monaco tal-kampjonat prinċipali ma' Mario Bellizzi fuq fejn jidħol fi one volta series għal daqstant għada min irid isegwini 8 kwart ser inkun qiegħed fuq il-Facebook page ta' Velocity Esports Racing biex hemmhekk ukoll nikkummenta il-Grand Prix ta' Monaco. Vera forsi il-commitment semmek naqsu ftit biss ma nistax illaħaq ma kollox kelli nagħmel xi għażliet dawn l-istaġun u minn Velocity għalkemm qiegħed insegwu x'inhu jiġri xwara kollox. Velocity bdejta jien u bdejta minn din il-paġna insegwu nuhu pjaċir illi nara numri sodisfaċenti għal dan il-moviment. Mill-bqija minleħa dan il-video tard għaliex issa wkoll wasalna biex nibdew nagħlqu bil-mod. Nistiednu biex minn hawn ftit ieħor jidħol ukoll fuq il-YouTube channel tagħna fejn dan il-video ser jerġa' joħroġ hemmhekk għal min ukoll jixtieq illi jara hemmhekk. Tinsewx tagħmlu subscribe ħbieb hemmhekk hemm il-kontenut kollu li qed noħorġu minn żmien għal żmien ta' segwit
prattikament 3 darbit fil-ġimgħa issa il-kontenut wara l-live imur mill-ewwel hemmhekk jiġifieri se jkunna hemmhekk ukoll. Grazzi tal-li segwejtuna, l-appuntament tiegħi magħkom issa huwa għal nhar il-ħamis li ġej bil-programm Botta u Risposta, biss jekk tippermettuli nixtieq li nagħlaq dan il-programm bħalma bdejtu, jiġifieri billi nirringrazzja lill-Interclub Piżanetti Malta u l-President tagħhom is-Sur Pawlu Fenek u lit-tim kollu tiegħu talli tawni l-opportunità illi fit-tmiem il-ġimgħa niltaqa' nħu ritratti u nġib il-firem ukoll ta' l-idolu tiegħi illi huwa il-Kapitano Beppe Bergomi, il-Kapitan Bandiera u leġġenda tat-tim tal-Inter. Jiena b'dan il-ħsieb se nqaf hawnhekk, niltaqgħu nhar il-ħamis għal programm Botta u Risposta, min irid isegwini għada ser nkun qiegħed fuq Velocity Esports Racing fid-9. Il-lejl it-tajjeb u bħal dejjem forza Inter, forza McLaren u ħudu ħsieb.